Illum wara nofsinhar is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-MEPA Michael Farrugia iltaqa' mal-membri mill-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi. Michael Farrugia qal li fis-sigħat li ġejjin se toħroġ stqarrija li fiha se jkun magħruf min huma l-membri l-ġodda fil-bord tal-MEPA. Is-Segretarju Parlamentari qal ukoll li se jkunu reveduti l-pjanijiet lokali u li bħalma kien inwiegħed fil-manifest elettorali il-burokrazija se tonqos b'72%. Huwa qal ukoll li se jaraw dawk it-talbiet li ilhom snin li saru lill-MEPA. Waqt din il-laqgħa tkellem ukoll Michael Falzon, il-President tal-MDA, qal li jinsabu sodisfatti li l-ambjent u l-MEPA ġew mifruda minn xulxin għaliex fi kliemu m'għandhomx jaqgħu taħt l-istess dikasteru. U għalaq b'sodisfazzjoni l-fatt li l-proposti li huma kienu resqu qabel l-elezzjoni ġew inklużi fil-manifest elettorali. Il-Viċi President tal-Assoċjazzjoni Sandro Ketkuti min-naħa tiegħu qal li l-industrija tal-kostruzzjoni fl-aħħar snin ħadet daqqa l-isfel u dan kien anke minħabba l-MEPA. Huwa qal li l-MDA hija kontra kull tip ta' abbuż u bħala assoċjazzjoni se jkun qed jagħmlu minn kollox biex dak li huwa bid-dritt tagħhom jeħduh. Sandro Ketkuti żied jgħid li bit-tariffi għolien ħafna li daħħal il-Gvern Nazzjonalista fl-aħħar leġislatura għamlulhom mażra monqhom u għalhekk talab li għandhom jitħallew jaħdmu u jgħid li ħadd mhu ser jagħmel li jrid.